Il-kandidat għall-elezzjoni ta' kap tal-Partit Nazzjonalista Frank Portelli qal li fil-politika meta jkollok avversarju bħal dak li għandna f'Malta, jiġifieri l-Partit Laburista, rridu nieħdu ħsieb li dak l-avversarju ma nissottovalutawx u ma naħsbux li dan se nirbħulu malajr għax diffiċli tirbaħlu. F'messaġġ irrekordjat Frank Portelli sostna li dwar dan hemm żewġ regoli. L-ewwel waħda tajċ kull ma taf. Tajċ kull ma taf. Qed tistaqsuni x'inhi t-tieni waħda, irreferu għall-ewwel waħda. Frank Portelli qal li l-Partit Nazzjonalista ma kellux preżenza fil-midja soċjali u rrakkonta storja li sema. Illi kien hemm xi ħadd lill-familja stess għalli, illi komplejnjat, illi l-appuntament tagħha fl-isptar jew ġie mħassar, jew ġie postponed. U di ikkomplejnjat, mhux mal-Partit Nazzjonalista, l-volja hija nazzjonalista. Ikkomplejnjat fuq Facebook, ġo sezzjoni li jisimha Are you being served? Are you being served? U tefat hemmhekk. Għalet ċaru kaza, whatever, jiena kelli dal-appuntament. Iċempilla wieħed illi qal illi huwa nevil gafa. Saqsija x'in il-problema u rranġajjela. Hekk jintużaw is-social media. Portelli temm billi qal li s-social media hekk għandha tintuża.